b'35 vot favur u vot wieħed kontra l-Parlament Ewropew approva b'mod b'saħħtu ir-rapport tal-Europarlamentari Laburista u Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi Elix Agius Saliba. Dan jagħti l-akbar protezzjoni lill-konsumaturi primarjament lil dawk li jsifru minn pajjiż għal ieħor. Il-liġi l-ġdida maħduma u nnegozjata minn Agius Saliba hija soluzzjoni għal problemi li nqalgħu minn żmien il-pandemija. 5 punti ewlenin li jinkludu l-protezzjoni lill-konsumatur minn din il-liġi huma assigurazzjoni mandatorja imposta fuq l-aġenti tal-ivvjaġġar f'każ ta' falliment tagħhom biex ikopru id-depożiti tal-konsumaturi, għażla bejn vouchers jew ħlas lura tad-depożitu f'każ li jitħassar il-vjaġġ, vouchers f'każ ta' tħassir ta' titjiriet biex ikunu jistgħu jiġu trasferiti u użati f'perjodu ta' sena, tweġiba u rimedju wara massimu ta' 14 jum f'każ ta' problemi fil-btala tal-vjaġġatur u massimu ta' depożitu li jista' jitħallas għall-btala minn qabel irregolat minn Malta u mhux mill-Unjoni Ewropea. Agius Saliba saħaq li bl-implementazzjoni ta' din il-liġi se jkun qed ikompli jinnegozja mal-Kunsill Ewropew u mal-Kummissjoni Ewropea biex jassigura li l-konsumaturi jibdew igawdu minn dawn id-drittijiet mill-aktar fis possibbli. Dan is-sett ta' drittijiet ser ikun qed jagħti kwalità ta' ħajja aħjar u esperjenza aqwa għalikom il-konsumaturi meta tibbukjaw il-btajjel tagħkom sabiex ikollkom is-serħan il-moħħ illi meta jiġri xi ħaġa illi tkun barra mill-kontroll tagħkom intom tkunu tistgħu tipproteġu l-investimenti li tkunu għamiltu.